biex iżid ħaġa oħra Denise, ma ħanaqqada ma xi ħaġa oħra. Il-famużi jew misħutin crash diets. Jiena wara li għamilt ġimagħtejn ikol fi żmien il-miliet, issa kastik ma nikol kważi xejn. Kif kien jgħid tajjeb Rodrik, ġisimna ħajlab logħba kontrina mbagħad. Ġisimna l-aktar li jpurtaħ Josef taf x'inhu? Li jibqa' ħaj u jir li jipproduċi. Tajjeb biex programmu qabel id-disa Josef. Mela, allura iktar mu qed jara l-ġisem li aħna qed niklu ftit aktar ħajbda jtik sinjali ta' il-laħwa kemm għandi ġuħ. Kullax ħammutu. Number one. Bil-kem ħallik titċaqlaq, ħanibatek torqod, ħatkun għajjien, ħalli nġelek tiekol. Mela daw il-crash dieting, apparti li ħajkolna ħajja miżerja, meta aħna one fine day mbagħad ngħidu jiena xbajt nieħu it-tuffiħa kuljum biss, ma jistax ikun. F'dik il-ġurnata li bdejt nikol normali, laqas għandi għalfejn esaġera, normali. Bħal sponza, ġismi ħajassorbi kull maħatt u għal daqstant insibu dak li jgħidu l-rebound effect. Li jiena jekk bdejt bdil crash diet u kont niżelt 80 kilo għal mod tal-kelma u mbagħad tlift 5 kilos f'5 ijiem, fis-sitt ġurnata dawk il-5 kilos li bdew ġejjin lura, probabbilment ġimagħtej xarej wara jekk bdejt minn 80, illum il-ġurnata qabli qiegħed 83, 84, 85, jiġifieri qiegħed aktar milli bdejt meta bdejt dik il-crash diet. Mela waħda mill-ar ħalli dik naqtawa barra mill-lista li nistgħu nagħmlu huwa li nieklu ftit wisq għat-tul